Lejla tajba, telespettaturi kollha ta' TVM, lura f'TVM it-tnejn sal-ġimgħa bira saqsejtu ħafna kif m'hemmx TVM ilu dil-ġimgħa u l-ġimgħa l-oħra mit-tnejn sal-ġimgħa mis-6 u nofs tal-aħbarijiet ta' 8. Nilqakom għal il-programm idħlu fil-paġna tal-Facebook ta' TVM, facebook.com/TVM, hemmhekk issibu l-informazzjoni kollha se niddiskutu links għal paġni ta' interess fosthom illum hemm link għal paġna oħra ta' Facebook jisimha Kelma li ħoloqa Michael Spanjol. Ekku. Mhux Spanjol, Spanjol. Spanjol, jien Spanjol, mela. Dottor Michael Spanjol. Dottorat fil-Malti. Dottorat fil-Malti ma li għamiltu barra minn Malta. Jiena ngħidilhom studijajt il-Malti l-Ġermanja. Kulħadd jibqa' mbella meta ngħidlek. Għax tajjeb ngħidu li l-Malti ma jinteressax biss il-Maltin, imma jiġbed lil ħafna nies minn madwar id-dinja. Biex insemmi biss il-Malti jiġi studijat il-Ġermanja, Franza, għandna studjużi mill-Amerika, kombinazzjoni din Malta bħalissa jistudjaw fuq il-Malti, u ssib nies mill-Ġappun minn ħafna partijiet tad-dinja li jinteresshom il-Malti. U fejn studjajt inti Bremen, hemm Maqdaw? Sewa, jiena studjajt Konstanz post ieħor imma Bremen li qabel oħra fil-Ġermanja hemm professur Thomas Scholz li da bażikament waqqaf għaqda internazzjonali tal-lingwistika Maltija. Ġifi bażikament di tiltaqa' kull sentejn, ikun hemm esperti minn madwar id-dinja fuq il-lingwistika tal-Malti daw jiddiskutu flimkien, ġieli jkollna konferenza ikollok jiena Franċiż jitkellem ma' Ġermaniż bil-Malti, tisma'hom jitkellmu. Jitkellmu tajjeb imma jew? Viva, ħafna minnhom jitkellmu tajjeb, ġifieri. Bl-aċċent, bit-tonalità. X'hekk, ġifieri inti mbagħad tieħu l-aċċent tiegħek bħalma aħna meta nitkellmu l-Ingliż jew Italjan nitfgħu fuq l-aċċent Malti. Huma meta jitkellmu l-Malti. Malti għandhom jieħdu interessi jitalmu jitkellmu bil-Malti. Lingwa li jitkellmu kemm? 900,000 fid-dinja? Meta tistudja l-lingwi, il-Malti hija waħda mill-lingwi li tispikka, mhux għax qed ngħidha mhux sens ta' patriottiżmu ġifieri għax il-lingwa tiegħi, imma il-Malti għandi fiha dilaqda speċjali tal-Arbi mat-Taljan u mal-Ingliż u di t-taħlita ta' ħafna lingwi differenti flimkien rari ssiba li taħdem b'dal mod ġifieri jkollok kelma Arbija bħal xemx li tidħol taqdilha suffis ngħidulu demb Taljan għata u toħloq il-kelma xemxata. Dal-meravilji ma jiġrux f'ħafna lingwi, il-Malti waħda minnhom, waħda minn daw il-lingwi li tagħmel daw l-eġubijiet. X'għandna ħafna xemx u nieħdu ħafna xemxat. Pereżempju. Mela, Veronika, taf kemm għandu żmien jgħallem l-università? Ma taqtax kemm għandu żmien jgħallem l-università diġà bid-dottorat. Ma naħsibx li għandu aktar minn 27 sena. Iċċumbajtu eżatt, vera, esperta ta' żmien inti. Kif tgħid esperta ta' żmien bil-Malti? Zminologa, x'na? Zminologa, da jivvinta l-kliem, jivvinta l-kliem, issa tkun taf Mela, aħna poġġejna l-link tal-Facebook page tiegħek fuq il-Facebook page tagħna. Inselmu dawk li daħlu l-aħħar Speranza Kawki, Josette Malveni u Antoinette Kawki, idħlu hemmhekk, qabeż 13,000 like il-paġna tiegħek sewwa, 5,000 oħra u tilħaqna. Mela. Bdejx bdil-idea ta' dil-paġna tal-Facebook. Nużaw tajjeb qed titkellem bil-Malti u paġna tal-Facebook tgħidilha. X'kienx, fettilek. Din ilha idea li ilha ddur f'moħħi, ġifieri naħseb ilha 5 snin, 6 snin iddur f'moħħi. Imma mbagħad malli beda Facebook u beda jsir daqshekk popolari, bdejt innota li kif nafu Facebook l-ewwel dominat mill-Ingliż, jiġifieri tiftaħ Facebook kollox bl-Ingliż. ħafna Malti li jitkellmu gdejjem bil-Malti jiġu jitellgħu xi ħaġa bl-Ingliż, ħalli li jiġi ħafna drabi l-Ingliż tagħhom ikun tikkan farrak, imma għal xi raġuni fuq Facebook isib ħafna affarijiet bl-Ingliż. U jiena qatt ħa nipprova esperiment żgħir nara nipprova nagħmel ritratti żgħar, poster żgħar fuq il-Malti. Għax bħalma inti tara affarijiet bl-Ingliż jinnaf bħal qwiel bl-Ingliż jew biċċiet minn poeżiji bl-Ingliż jew il-kelma tal-ġurnata, l-word of the day bl-Ingliż, issa tagħmelhom ukoll bil-Malti. U bdejt bħala esperiment żgħir. Sis nibdew naraw ftit kliem tiegħek hekk. Kliem strabu qed ma smajt, pereżempju huwa waħda Facebook fobiku. Facebook fobiku, hemm jara. Min jibża jikkommenta jafas like jew itella xi ritratt fuq Facebook. Divvintajt anti il-kelma. Tajjeb ngħidu li s-sit ġifieri fiha ħafna kurżitajiet lingwistiċi, ġifieri nħobb naqbad mal-kliem stramp, pereżempju kliem bħal bużillis jew bijambo, u nibda ngħidhom minn fejn ġejjin. U bad magħhom ġieli nħobb inżid xi ħaġa blaqt umoristika bħal di. Ġifieri issiba fl-Ingliż,
U jien dawar tal-Malti, le, ġifieri aħna għandna dak is-suffiss fobiku, fobija, tista' dawru għal-Malti. Waħħaltaw flimkien biex toħloq dil-kelma xi ħadd li jibża minn Facebook. Eżatt. U issa jiġi student university jagħmel lek fl-assignment di. Sewa, Facebook Taddeħ fobiku. Rrid inti marki żejda tal-li segwini fuq Facebook. Ħana raw, x'imbagħad hemm kliem li nafu bih u inti tfissru iktar jien naf geġwiġija qed nara hawnhekk ma nafx nistemmi. Diskussjoni bejn żewġ politiċi Malti. Kenna ħafna minnhom dawn il-plural x'jiġi. Geġwiġiji, u xejn. Geġwiġija u geġwiġijiet kif taqleb. Soltu, ma tantx uża fil-plural, għax geġwiġija. Ma kampanja elettorali nassigurak li kenna ħafna minnhom. Di kombinazzjoni ġifieri, di ħarġet minn TVM. Għaxina ġifieri mhux għax wiċċek, imma nħobb insegwih fil-għaxija nkun kwiet, nixal il-televiżjoni noqgħod insegwih. Imma dak il-perjodu meta kien lek ħafna politiċi jitkellmu wieħed fuq l-ieħor ma stajtx insegwih iktar il-programm. U battu tfajdi, ġifieri ħarġet mal-ewwel. Għax geġwiġija sieħa kien ikollok hawnhekk le. Servejtek ta' ispirazzjoni, qed taraw xi ħadd meta tidħol fil-paġna tiegħek ngħid dan ir-raġel ispirat minn xi ħaġa li għamilt jien. Kliem ieħor tfissru peżjenna fil-kelma ħaq li spiss intu konnotazzjonijiet negattivi. U kelma wkoll li tintuża fil-ġustizzja hemmhekk tipprova tfejjem naqra. Iva, għax aħna kif nafu ħaq tfisser ġustizzja sewwa, imma ħaq mbagħad tintuża f'kuntest partikolari, l-kuntest tad-dale, nisimgħu l-ħin kollu di. U ħafna jaħsbu li di ġejja mill-ġustizzja, ma fil-verità m'għandax taqsam xejn. Ġifieri kien hemm studju ta' Olvin Vella mid-Dipartiment tal-Malti u da fittex ħafna dokumenti antiki u sab li di propjament ġejja mill-kelma propju kienet jaħraq. Kienu jgħidu xi ħaġa bħal jaħraq dinek, dinek jiġifieri reliġjon tiegħek sewwa. U biżmien inbidlet jaħraq saret ħaqraq, u mbagħad saret ħaq dinek, ġifieri Abbrevjazzjoni, sar teqsar sakemm baqgħet dik faqna. Iva, x'inti kelma iktar ma Tiżviluppa. iktar ma tuża iktar tittikel, le bħal meta jinnaf xi ħadd flok jiġifieri jgħidlek ġifieri, le qed inaqqas minnha. Di tal-kliem li jidħol, pereżempju għandna stampa numru 6, tillajkja. Di sibnija fuq il-paġna tiegħek. Dak temmi, jara, dak li għandek tagħmel kif tgħid biex tidħol fil-Facebook tafas like. Jien dejjem tafas like ngħidilhom. Inti tafas like tuża. Nafas like nuża, ma nafx kelma oħra bil-Malti, issa qed nara till-like, imma di kelma bil-Malti, di kif la qed jgħidu għan-nies allura tidħol fil-lingwa hekk awtomatikament. Di diskussjoni, da punt li ġifieri tista' ddum tiddiskuti ħin twil fih. Fuq, jien nipprova naqbad il-kelma li tkun fuq fom il-poplu, l-kelma ħajja, ġifieri jien ma sħabi u l-istudenti li nisma l-università daw il-ħin kollu sejrin tillajkja u titteggja u tifrejpja, le tagħmel rejp fuq Facebook, ġifieri tieħu l-Facebook ta' xi ħadd u tiktiblu xi ħaġa li ma rridx jgħidha. Waħda minnhom jidi tillajkja, ġifieri li tintuża. Issa jien taħt hemmhekk hemm nota żgħira ma nafx idirx, imma qafas like anke jekk dil-kelma tqabdek il-ħruq ta' stonku kif tarax, kif nafu ħafna min nies dal-kliem malli jarawh idejjaqhom. U nifhimhom jiġifieri għax fuq televiżjoni kemm il-darba nismgħu kliem. Ma dawn huma kliem li sekk minn ma kienx jeżisti Facebook meta l-ewwel inkiteb il-Malti, allura issa jien naf meta kiteb il-Malti ma kienx teżisti fridge. Eżatt. Meta ġiet il-fridge kif bdejna nsejħula fridge, mista nsejħula kaxxa li tkessaħ. Le, xek. U jekk kulħadd isejħilha fridge u jiftiem biha fridge, anke min ma jafx l-Ingliż, jiġifieri nanti li ma kienx taf l-Ingliż, dik fridge kienet issejħilha, ma dik hija kelma Maltija bħal mi kelma Maltija mejda siġġu bib u tieqa. U tillajkja wkoll allura kelma Maltija nistgħu ngħid. Dieħla bil-mod il-mod hux. Issa iktar ma tinfirex man-nies, iktar bidu jużaw nies. Jekk ma tużax dik xtuża allura kif. Tieħu ta' fast like nużaw kollux. U xorta għandek il-kelma like bl-Ingliż xorta. Iva, x-like edha bl-Ingliż, ġifieri like konna verżjoni bil-Malti forsi nagħmlu proset u xek. Jew toġobni. Għax toġobni kollok fil-Malti, dik kollok skont, kollok stampa toġobni, kollok status joġobni, tifhem dik toqgħod tibdilha, kollok ħafna joġbuni, allura jaqbillek tagħmel proset. Għax dik tibqa' l-istess, tifhem? Proset. Nsaqsih xi ħaġa żgħira. Bħalma qegħdin tgħidu l-kliem li issa lingwa issa qiegħda tinbidel bħalma qallek Norman anke pereżempju edjani u hekk. Ħafna kliem illi sakemm ma kienx hawn l-internet ma konniex nużawh. Imissa li qegħdin nużawh kif qallek Norman ukoll qed se jagħmel parti mill-lingwa Maltija, nistgħu nużawh anke aħna biex nitkellmu fuq it-televiżjoni jew jistgħu jikkritikawna xejdulna li m'intomx qegħdin tużaw Malti pur. Hija etika li nużaw. Pereżempju ara, semmit il-kelma televiżjoni. Minn televiżjon waħda bit-Taljan u waħda bil-Malti, bl-Ingliż. Li ma waħda hija tajba fil-Malti.
Sew. Dawn ma kollha punt interessanti, le? Il-lingwa il-ħin kollu tinbidel. Aħna kultant ikonna l-impressjoni li l-lingwa issa f'daqqa waħda bdiet tinbidel, għax aħna issa tnejxu, ma l-lingwa l-ħin kollu tinbidel, bħalma aħna l-ħin kollu ninbidlu sewwa, daw proċess kontinu. U jekk tinbidel, il-kliem li nużaw jinbidel ukoll, u l-kidba tiegħu jinbidel ukoll ma' żmien sewwa. Ġifieri jekk kulħadd jibda jitteggja jew tedja flok iżid lil xi ħadd u x'hekk. Mbagħad ikonna nimxu man-nies, ġifieri nutli. Dawn li jikkummentaw fuq Facebook, x'tgħidulhom? Dawn li jikkummentaw poġġu kummenti. Kommentaturi, noħolqulhom xi kelma lihom. Għax għandek pereżempju Gianluca Cicluna qed jgħidlek proset minn l-istudenti tiegħek, u għandek l-Alfred Magro qed jgħidlek qed jgħid lilek qed jgħid lilek dik ħafna x'tagħmel, ma nafx jien x'dik Alfred Magro. Sewwax, Alfred wieħed minn dawk li jikkummenta ħafna jżid, għax is-sabiħ ta' dil-paġna hija li mhijiex one way, mhijiex minn naħa tiegħi biss li ntella l-affarijiet, imma ma li ntella xi affarijiet, pereżempju ħafna drabi ntella taqbiliet ta' tfal. U li tiskantani li ma kull taqbila li ntella jibdew ħirġin verżjonijiet ġodda li jkun jafuhom min-nies jgħidu li le aħna ra konna nżidu żewġ versi ma' ħadd it-taqbila, jew aħna konna ngħiduha differenti. U tiġi il-paġna dejjem tinbena mill-kontribut tan-nies U għandek diversi sezzjonijiet ma nqogħdux nidħlu waħda f'waħda, kliem ix-xieħ pereżempju, fejn jidħlu dawk li ngħidulhom l-erf. Dawk l-idjomi u l-wiel u xejn. il-wiel li. Daw ukoll jinteressaw ħafna lin-nies. Imma daw fissi, daw ma jiżdidux magħhom matul iż-żmien. Il-wiel. Ġieli tisma' xi waħda tajba tgħidim issa ssir qawl ara. Iva, mela, jiżdiedu. Jiżdiedu ġifieri. U min jiddeċiedi li sar qawl dak jew idjom? Qawl, ġifieri ija, domanda tajba, kif tiddeċidi li dija qawl u dija xi. Qed tistaqsu ħafna domandi tajbin, ġifieri li għandna bżonn snin sħaħ. Nafu nagħmlu. Nitgħallem il-Malti, aħna nagħmlu d-domandi. Le ma domandi imma li jitolbu snin sħaħ ta' diskussjoni. Snin? Iva, ġifieri. Aħna xar minuti. Dialett għadu validu, dialett pereżempju. Dialett ukoll qed naqbżu minn ħaġa l-oħra, ma nagħmlu qed fuq il-Malti fil-każ. Nagħmlu. Aħna daridna nibdew xi ħaġa, hemm diskussjoni. Dik il-blackboard li ġibt miegħek hemm. Blackboard tajjeb qed ngħidha jew irid ngħid. Le tajjeb, mhux blackboard ngħidu. Bil-Malti blackboard ġifieri. Blackboard ngħidu. Blackboard. Qabel ġili kien jisejħulu lavanja, forsi ma nafx jekk tiftakrux il-kelma lavanja, qabel kien ikollhom fl-iskola. Dik għadha żgħira Veronika ta' taħsib. Għadha żgħira, ma tiftakarx daqshekk il-bot. Da bażikament ġibtu għax meta saqsejtuni minn fejn bdiet jisa din namra l-Malti, minn fejn bdiet il-ħajra tal-Malti, qatt naħseb jien ftit waħdi. U x-xahar li għadda kombinazzjoni tqajt mal-ġirien Tommi. U insomma, tgħidu li fuq nepotijiet li jilagħbu bl-annimali u sebaħu dalam. U għattilhom u tfal mhux kollha bl-annimali jilagħbu. Qalu li ma lilek mhux bl-annimali niftakruk tilab, qalu li b'dak il-blackboard. U dak il-ħin fakruni li kont nilab ta' bl-annimali wkoll ma rridx nistema' xi nerdu hekk ngħidu. Imma dak kien naħseb il-ġugarell favorit tiegħi. Minn dejjem għallim. Ma nafx. Student inħobb insejja li l-nifsi iktar milli għallim, għax dejjem titgħallem. Imma dejjem minn dur bda nikteb, anke sħabi konna ngħidilhom nieħu pjaċir nikteb, dik il-feeling li taqbad lapes bidejk u tikteb. Ma nafx hija stramberija, ħaġa li forsi twiled biha. Ġi dejjem mdawwar bil-kliem. Issa minflok nuża l-blackboard, nuża Facebook, intalla ritratti koloriti. Disem kelma minn dik ta' Dunkarm, u naħseb ġejja. Kelma huma l-ewwel żewġ kelmiet minn poeżija ta' Dunkarm. Isaqsi kelma xi tkun inti minn fejn ġejt meta tnissilt. Hija domanda li tistaqsi ma' dil-kelma minn fejn ġiet, le għax il-bniedem huwa differenti mill-annimali l-oħra, fis-sens li l-bniedem għandu dil-fakultà li jitkellem, li joħloq il-lingwa. U jistaqsi ma' dil-kelma minn fejn ġiet waqgħet mis-sema' u jinbagħad daw it-tnejn. U għażiltu wkoll raġuni oħra, għax għandna fil-Malti meta tirrepeti l-kelma tfisser li għandek sekwenza, ġifieri ngħidlek pereżempju ġew 2-2, ġi wieħed wara l-ieħor. L-istess fuq dil-paġna għandek kelma, waħda ġib l-oħra x'il-kliem bħadd rasa, waħda ġib l-oħra. Hemm dal-kliem jiena rajtu anke fuq il-paġna kelma. Dal-kliem li jfisser ħaġa dal-kliem li maffeċ tal-SMS ngħidlu jien. Sewwa. Dak ukoll tipprova tiħ tifsira inti ma tarmiħx bħala mhux tajjeb. Le, ara, ġifieri aħna kultant għandna ħabta. Il-lingwa qisna nittrattawha bħal reliġjoni, ġifieri dak dnub, dak tajjeb, dak ħażin. Għandna l-istampa 11, jekk nixtieq nara l-istampa jekk nistgħu naraw hemm jara. Dat-taqsir. Iva, dawn huma kliem. Aħna ħafna drabi meta inti tuża kelma u terġa' tuża, ħafna drabi qabellek tqassara.
sewa. U f'ħafna SMSs, u anka messaġġi fuq Facebook, dak li jkun flok, grazzi, ġi jiktiblek Göritz. Flok insejt jiktiblek INS u numru 8, sewa, bl-Inglis jiġi 8. Jew flok forsi jiktiblek 4. Dik l-ewwel darba li rċevejtu jtgħidlix kemm int ignorant, imma l-ewwel darba li rċevejtu blejt. Bdejt tgħid imma da x'qed jgħid. Ma stajt nifhem xejn sakemm kien hemm xi ħadd l-uffiċċju. U kien spjega ħuj vera qalib li moħħi ta' taħt fuq imma insomma. Jew forsi. Ħakax darba ġrali jekk. U kollha kinti. Meta bagħtuli LOL. Qedtilhom jien Veronika mhux Lola. U tikkilet lots of love. Qedtilhom jien Veronika mhux Lola. Ġifieri affarijiet li jiġru, ma tkunx taf eżatt. U għal jekk jogħġbok, hemm ħafna jużaw jie. Sewa jekk jogħġbok hija kelma li tuża spiss imma hija twila. U terġa' tinbidel għandek jekk jogħġbok jew jekk jogħġobkom sewa. Jie għandha l-vantaġġ li hija qasira u ma tinbidilx. Kollox, ma tużax iktar minn messaġġ wieħed. Issa daġi. Ma nafx kemm ħajfmek mill-ewwel sakemm. Imma tidra ta' ġifieri, tidra. Norbot mal-punt imbagħad li semmit Veronika li dal-klim jintuża, ma il-klim bħal il-bis, inti il-Knisja tilbes mod, fej il-baħar tilbes mod ieħor, tiġ tilbes mod ieħor sewwa. L-istess il-lingwa, ġifieri Göritz tista' tuża fil-messaġġ jew fuq Facebook jew f'kuntest informali, imma mbagħad ma nistenniex li feżami sewwa l-istudenti jgħidu Göritz sewwa ħalli ngħaddu l-messaġġ kif suppost ikun. Mela, jiena nissuġġerixxi kulħadd jidħol f'din il-paġna, aħna ovvjament nixtieq xi darba nistidnu kal diskussjoni fuq il-lingwa, x'inhi l-lingwa, fl-aħħar mill-aħħar. Hemm ħafna mistoqsijiet kif qed tara illi tal-aħħar ġifieri tagħmel ġurnata tallem il-Malti. Jekk tmur id-dar, tixel il-Facebook u ma din ġdid instamatika ta' nerd, le, ma jiena. Isma' biex xi ħaġa legali li tkun nerd tajjeb. Għandna l-verb tinnerdja wkoll. Tinnerdja wkoll. Da jużaw ħafna żgħażagħ. Ġi toqgħod tistudja. Llum mhux ħanoħroġ ħanoqgħod ninnerdja ġewwa. Ma laħqekx lilek Norma. Le għax awwal minn fid-direzzjoni, dejjem tista' tisu bidnej, qed titolbok jekk tistax forsi ssib xi verb għalija jew aġġettiv għalija. Ma nafx tissuġġeri li. Naħsibha ftit. Ma nafx biżejjed. Naħsibha ftit, u mbagħad terġa' tiġġa aħna ovvjament kif qed nagħmlu diskussjoni sħiħa forsi tkun sibtu. Quote li interessanti ħafna meta ltaqgħet miegħek Jessica qedtilha jien magħmul mill-kliem. Biex iwieġeb anke d-domanda li sejtni qabel, jiġifieri jien il-ħin kollu għaddej għandi jiena xort insejħilha li x-xogħol tiegħi huwa l-hobby tiegħi, jiġifieri jien il-ħin kollu għaddej naħseb fuq il-kliem, nikteb il-kliem, tista' jgħid magħmul mill-kliem sa ċertu punt, jiġifieri malli mmur id-dar wara ġurnata ġifieri nagħlem l-università u nagħmel riċerka l-università, imbagħad nintefa' fuq sufan b'TVM ma' ġenbi sewwa u b'tazza tè. Importanti TVM. U nfajjar il-kliem li hemm law. U nitgħallem min-nies, x'dik dejjem importanti fil-lingwa hija ħaġa dejjem tibqa' titgħallimha, dejjem tibqa' titgħallem affarijiet ġodda. U naħseb dak huwa il-gost tagħha l-lingwa. Mela, ħanaqra għalek l-aħħar ftit kummenti minn Facebook. Charmaine De Giovanni qed tgħid xorta nibdeq nisma' l-Malti Mawers, speċjalment fuq it-TV, però x'inhu Mawers u x'inhu dritt nagħmlu diskussjoni sħiħa darb'oħra. U Lara Michel Camilleri naħseb tafax qaltlek meta jkolli dubji ortografiċi nserraħ fuq il-verdett ta' Dottor Spanjol. Nixtieq ngħidlu grazzi mill-qalb ex-studenta. U aħna nsellmu wkoll l-aħħar li daħlu fil-paġna tal-Facebook tagħna li illajkjaw tajjeb qed ngħidha. Kif trid? Illajkjaw, issa nista' ngħidu din permess tiegħek hu. Ma tajtek xejn jiena, ma tagħmel li trid. George Arrigo, Nadia Gallia, Nadine Luis Caruana u Filip Magri. Nirringrazzjak ħafna li kont magħna, Veronika fidek.